F'Għawdex ġiet organizzata ċ-ċerimonja annwali tal-għoti tal-Premju Ġie Għawdex li din is-sena ingħata lil Chris Gallia u lill-Professur Marja Frendo b'apprezzament għall-ħidma tagħhom fih dan il-komunità tul is-snin. Il-President ta' Malta George Fella indirizza din l-attività u qal kif il-ħarsien xieraq tal-ambjent, il-politika mifruxa u l-polt soċjali b'saħħtu huma ingredjenti kruċjali biex bisħieħ inħarsu l-identità ta' Għawdex u s-saħħa fiżika u psikoloġika tal-Għawċin. Hawnhekk saħaq li flimkien irridu naħdmu biex nibżgħu għal dak li qed jagħmlilna ġieħ bħala poplu, nagħtuh il-valur li jistħoqlu u nipproteġuh mit-tħassili li jġibu magħhom l-ispekulazzjoni, il-ġirja għamja l-qlieħ u nuqqas tarfien dwar il-kontribut kbir l-ambjent san u sabiħ iħalli l-kwalità tal-ħajja tagħna l-bnedmin. Il-President ratħaj li Sur Gallia l-impenn tiegħu favur il-ħajja u favur ħajja dinjituża l kulħadd, mod partikolari għall-anzjani u l-morda. Ringrazzja wkoll il-Professur Frendo għall-karriera twila tagħha fl-oqsma tal-mużika u l-letteratura, flimkien ma' riċerka u mal-impenn tagħha biex fuq bażi volontarja tagħti kontribut għall-kalendarju artistiku Għawċi. Qabel iċ-ċerimonja l-President ta' Malta u s-Sinjura Vella attendew għal qudiesa pontifikali solenni iċċelebrata mill-Isqof ta' Għawdex Mons Anton Tewma fil-Katedral ta' Għawdex. Il-President poġġa kuruna tal-fjuri mal-mafkar tal-Arċipriet Saverio Kassar.